Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Malta użat b'suċċess 100% tal-fondi Ewropej allokati għalija għal perjodu 2013 sal-2020, li ma perjodu teknikament għala f'Diċembru li għadda. Ħabbar dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt l-inaugurazzjoni tal-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt Valletta, kif kien qed jitkellem dwar l-użu tal-fondi Ewropej, fondi li benefika minnhom l-istess proġett ta' restawr estensiv tal-palazz. Nista' nħabbar illi pajjiżna assorba 100% tal-fondi allokati għalih għal dak il-pakkett mill-2013 sa l-2020 hija kisba li hija waħda importanti ferm għaliex hija frott il-ħidma, l-effiċjenza u d-determinazzjoni ta' ħafna nies. Il-Prim Ministru tenna li dan jawgura tajjeb għal perjodu li ninsabu fih wara li l-Gvern innegozja l-ikbar pakkett ta' fondi Ewropej għal pajjiżna, pakkett ta' 2.1 biljun euro, u bekk Malta issa għandha d-doppju tal-fondi Ewropej li kellha qabel xtuża. Meta kienu għaddejjin in-negozjati dwar il-pakkett ta' fondi għal perjodu kurrenti, il-Gvern ma waqafx bil-ħidma biex jinvesti l-pakkett ta' fondi Ewropej li kellu għad-dispożizzjoni tiegħu. B'dawn il-fondi issa ġew assorbiti kollha għal benefiċċju ta' ċittadini Maltin u Għawċin. Fl-2020 Ġunju Lulju tal-2020 ġewwa Brussell kellna l-ħila u l-kapaċità illi nnegozjajna pakkett ta' fondi Ewropej ta' 2.1 biljun euro li magħhom mbagħad aktar il-qudiem inaqdu l-fondi ta' l-RRP li kienu l-ikbar pakkett ta' fondi Ewropej li qatt irnexxielu jinnegozja dan il-pajjiż u jġib lejn pajjiżna. Fondi illi ngħid li qegħdin niddirezzjonawhom lejn il-bidliet ambjentali u l-bidla diġitali fost oħrajn li huma żewġ tranzizzjonijiet primarji illi għandna qudiemna, sfidi kbar vera ma' opportunitajiet daqstant ieħor kbar. Il-1.1 biljun euro għal perjodu 2013 sal-2020 kienu investiti fi proġetti kapitali, proġetti soċjali u programmi oħra. Fosthom l-investiment ta' 925 miljun u 500 elf euro li saru 128 investiment jew proġett li l-mira tagħhom kienet li tagħmel l-ekonomija ta' pajjiżna mhux biss aktar kompetittiva, iżda anke innovattiva. Fost dawn kien hemm il-fondi ta' koeżjoni li bihom saru investimenti infrastrutturali fl-edukazzjoni, fis-saħħa, fil-kultura u l-innovazzjoni, fl-enerġija rinnovabbli u l-kompetittività. Ma dawn jiżdiedu investimenti li saru fl-infrastruttura marittima u tat-toroq tagħna, flimkien ma' fondi oħra li ġew allokati biex jiġu mitigati l-impatti tal-pandemija b'suċċess. Fil-fatt l-investiment f'dawn l-oqsma laħaq is-673 miljun euro. Dan fil-waqt li madwar 280 miljun euro il-Gvern investihom f'prijoritajiet aktar soċjali u fil-ħiliet biex jgħinu aktar nies jibnu fuq il-kapaċitajiet tagħhom, isibu xogħol aħjar fil-waqt li tittiegħeb il-ħidma tal-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. F'dan il-qasam biss saru 54 proġett, 3 skemi maġġuri u strument finanzjarju fil-qasam tal-edukazzjoni. U stmat li ftit inqas minn 150,000 persuna benefikaw minn opportunitajiet jew proġetti li saru b'dan il-fond madwar Malta u Għawdex. B'dawn ma jinkludux proġetti u ħidma li kienet għaddejja fl-aħħar snin bil-fondi ta' rkupru u reżiljenza. Il-kumplament tal-fondi kien finanzjament lejn programmi bħal Erasmus u inizjattivi oħra. Il-Prim Ministru Robert Abela temmi sostni l-impenn tal-Gvern li fil-waqt li jkompli jaħsad l-opportunitajiet għal pajjiżna, jkompli investi fin-nies u jwettaq aktar ħidma għal poplu Malti u Għawċi.